Festival tal-Kanzunetta Maltija 2016. Proset, buħaġar. Toni ku fuq tijak passoltu. Issa, niftħu l-anja tal-poplu bġismi. Buħaġar. Mux il-teatru ta' kulħadd jifraħ bġismu? Laqas li konta videtucci? Le, ma fimtnix ġismi għad-diska li rebħet is-sena l-oħra. Ekka Muscat, ġismi. Kien kapaċi ifissitni biex jisraq li l-isbaħ ħad li ġismi, ħad li ismi bl-ikbar ħdura minni kien. Tefa fuqi bis mill-itqal għalli biex ma nitkellix. L-om inkisser jekk infisser dak li għamil ma nlissix, frustranti situazzjoni. Kif rawis dil-verità ġabni mara, sirt bis nara, noħlom bis b'dir-realtà. ħajti mdejma b'dil-ferita, ġerħa sforz dak l-annimal li ġi sfoka li foka fuq il-krua tal-wiċ daħkan. Nifsu jaħraq mon ikkisa, qatt ma skerraħ jerda l-gost għal xejnetlu u fissirtlu snin bis kellu iċċutos. Tefa fuqi bis mill-itqal għalli biex ma nitkellix. L-om inkisser jekk infisser dak li għamil ma nlissix, il-frustranti situazzjoni. Kif rawis dil-verità ġabni mara, sirt bis nara, noħlom bis b'dir-realtà. Raġel twajjeb miej ħoloq il-maqlub, sforzat imru qed ngħix festru. Tort għal-għandi għalda l-om inkisser jekk infisser dak li għamil ma nlissix, frustranti situazzjoni. Kif rawis dil-verità ġabni mara, sirt bis nara, noħlom